Merbħa għal din iċ-ċelebrazzjoni f'dan is-santwarju li naqdu fl-ispirtu u fis-smieħ dirett tal-kelma tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Biex tiċċelebraw kif jixraq din il-qoddisa, narfu l-ewwel nett in-nuqqasijiet tagħna. U fl-istess ħin nestribu t-tama tagħna fil-ħnina kbira li Alla għandu għalina mitimmi. U għalhekk qalb nidma nitolbu maħfra flimkien. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom li jiena għaddit ħafna bil-sejf, bil-kliem, bil-amin u billi ħallejt bilieti tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħumti biex titolbu għalija u lej Alla tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. L-udisa di nofruwa għal Ruħ Nancy Karwana. Nitolbu. Fil-ħina tijek mulej, għat widena t-talb li tana. Għamel li naraw sewa xanna namlu u li seħinna inkompluħ sal-axħar. Bibnek Ġesu Kristu sidna li walla u mijek jiex fi salta fl-imkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien, ix-xjuħ kollha ta' Iżrael inġemgħu u marru għand Samuel f'Rama u qalulu: Ara, inti xjeħt u wliedek ma qabdux triqtek. Issa għamlilna sultan biex imexxina bħal ġnus kollha. Dan li qalu għatina sultan biex imexxina m'għoġbux li Samuel u mar jitlob quddiem il-mulej. Il-mulej wieġeb il Samuel: Isma' minn leħen il-poplu f'kull ma jgħidulek, għax mhux lilek warbu, iżda lili warbu biex ma nsaltanx fuqhom. Samuel qal kull ma qallu il-mulej lill-poplu li kien talbu sultan u qalilhom: Dan hu id-dritt tas-sultan li jagħti saltan fuqkom. Jeħdilkom is-subien tagħkom u qiegħdhom mal-karrijiet u maż-żwiemel u jiġru quddiem il-karru tiegħu u jagħmel minnhom kaptani ta' 1050 raġel biex jaħtru l-ħrid tiegħu u jaħżdu l-ħsad tiegħu u jaħdmu l-għoda tal-gwerra u t-tamir għall-karrijiet tiegħu u jieħu l-bniet tagħkom biex jaħdmu l-fieħa, isajru u jaġnu u mir-raba tagħkom, mill-loqsma ta' dwili tagħkom u taż-żebbuġ tagħkom jieħu l-aħjar u jagħtihom lill-qaddejja tiegħu. Jieħu mill-10 waħda tal-miżra u tal-oqsma ta' dwili tagħhom u jagħtihom lill-kortiġjani u lill-uffiċjali tiegħu. U jeħdilkom l-aħjar minn fost l-sira, irġiel u nisa, u l-aħjar mill-baqar u l-ħmir tagħkom, u jaqabbadhom jaħdmu fix-xogħol tiegħu. Jieħu mill-10 waħda tal-imrieħel tagħkom u intom tkunu l-sira tiegħu. U dakinhar tajtu minħabba s-sultan li tkunu ħtartu, imma il-mulej dakinhar ma jismakomx. Imma l-poplu ma rridx jisma' minn kliem Samuel u qalulu: Le, ħajkollna sultan fuqna, ħankunu aħna wkoll bħal ġnus kollha, ħajaħkem fuqna sultan tagħna u jimxi qudiemna u jmexxi t-taqbid tagħna. U Samuel sama' il-kliem tal-poplu u tennihom f'idnejn il-mulej. U l-mulej qal lil Samuel: Isma' minn kliemhom u għamlilhom sultan. Il-kelma tal-mulej. It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ħini il-poplu li jaf jgħajjad bil-ferħ li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek bismek jitennew il-jum kollha u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu
it-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għax inti l-foħrija tal-qawwa tagħhom, għal tjubitek nerfgħu rasna fl-għoli, għax il-mulej it-tarka tagħna, il-qaddis ta' Iżrael is-sultan tagħna. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Profeta kbir għan fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. Wara xi ġranet Ġesu daħal Kafarnaum. In-nies semet li kien id-dar u nġabru bosta. Hekk li ma kienx hemm fejn joqogħdu iżjed, anqas quddiem il-bieb. U għad ixandrilhom il-kelma. U marru ħadulu quddiemu wieħed mill-fluġ, merfuħ minn 4 min-nies. Billi ma setgħux jersqu saħdejh minħabba l-kotzra, għalgħu s-saqaf ta' fuqu, fetħu toqba u niżluh minna u fresh tiegħu quddiem il-mulej. Meta ra l-fidi tagħhom, Ġesu qal: Ibni, dnubitek maħfura. Mela kien hemm bil-qiegħda xi wħud mill-kittiba u qalbhom bdew jgħidu: Dan kif qiegħed jitkellem hekk? Dan qiegħed jidej. Min jista' jaħfirhom id-dnubiet ħlief Alla biss? Malli Ġesu intebaħ kif fih innifsu x'kienu qegħdin jgħidu bejniethom u bejn ruħhom qalilhom: Għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu l-aħfef tgħid lill-mifluġ dnubitek maħfura, jew tgħidlu u waqbad friexek u imxi. Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfar id-dnubiet fuq l-art, qal lill-mifluġ: aqbad friexek u mwellen darek. Dak qam, qabad malajr friexu u ħareġ il-barra quddiem kulħadd. U kulħadd staġeb. U bdew ifaħru l-Alla u jgħidu: Ħwejjeġ kbar dawn qatt ma rajna bħalhom. Il-kelma tal-mulej. Meta nisimgħu fuq mirakolu li jagħmel Ġesu, ma rridux nifqu biss fuq dak il-fatt, imma għaliex u kif sar dak il-mirakolu. Għaliex il-Bibja mhijiex rakkont kronoloġiku ta' dak kollu li sar, imma permezz ta' ċerti fatti konkreti kien hemm il-preżenza ta' Alla u l-poplu meta emmen li l-preżenza ta' Alla kienet fihom, il-poplu kemm jimxi l-qudiem. Illum għandna dan il-fejqan. L-ewwel nett, il-Lut kienu jaħsbu illi il-mart huwa frott tad-dub. U kull marda kienu jassoċjawha ma' xi dnub, pereżempju smajna xi ġranet ilu il-lebra. Il-lebra kien dnub li jaqtek jiskomunikak mill-komunità. Il-mifruċ illum huwa dak li ma jistax jimxi. Għax min ikun fid-dlam, min ikun fid-dnub, min ikun fil-ħażen, min ikun imbiet minn Alla huwa wieqef. X'ġara hawnhekk? Hemm expression sabiħa ħafna u din nixtieq nirriflettu fuqha. Għaliex Alla jaħfer b'kull mod, imma mod partikolari x'qalilna llum. X'għamel? Għalhekk, meta ra l-fidi tagħhom, Ġesu qal lill-mifluġ: Ibni, dnubitek maħfura. Hawnhekk għandna qisu simbolu tal-qrar. Għaliex l-ewwel nett huwa Alla li jaħfer u kellhom raġun il-skribi kif jaraw bniedem
Ġesu qiegħed jaħfer id-dnubiet, imma Ġesu kien Alla. U Ġesu ġie biex jaħfer id-dnubiet tal-midinbin, tal-umanità kollha. Imma l-lut ma kienux għadhom fehmu, għasfehmu forsi sal-lum, illi Kristu ġie biex jaħfer id-dnubiet. Mela, din il-frejż jgħid ra il-fidi tagħhom. Dan il-rifluċ ma talabx maħfra. Waqqas talab il-fejqan, għalkemm dawk sħabu ġibuh għax kien jemnu li Ġesu seta' jagħmel xi ħaġa, allura ra l-fidi tagħhom u nistgħu ngħidu fil-qrar. Ra il-fidi tal-Knisja u Kristu jaħfer. Għax huwa Kristu jaħfer bil-misteru tal-mewt il-qawmen tiegħu fil-ministeru tal-Knisja, fil-preżenza fil-persuna tas-saċerdot. U Alla ma jaħfirx biss dawk li ngħidulu, dak li ngħidu fil-qrar pereżempju, imma jaħfirna kollox. Speċjalment jekk għandna fiduċja fih. U għaliex hawnhekk Ġesu ma qalx u imxi. Qallu ibni, dnubiedek maħfura. Int kellek bżonn il-qawwa li timxi, kellek bżonn li tbiddel ħajtek. U hekk għamel Ġesu, billi ħafillu. Għaliex kif jgħidilna Sant Awustin, huwa Alla l-Missier li jaħfer għax batinna lill-Ibnu Ġesu bil-mewt il-qawmen tiegħu li rrikonċilja l-umanità kollha u ħalla dan il-Ministeru tal-Maħra fil-Knisja, fil-komunità, u din imbagħad il-komunità tiġi mod konkreta fil-persuna tas-saċerdot waqt ir-rar. U fil-qudiesa wara il-missierna hemm talba wkoll sabiħa jgħidlek tħares lejn id-dnubiet tagħna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Allura il-Knisja bħala komunità, bħala popolu tidħol għalina biex jaħfrilna dnubietna. Kemm il-darba nitolbu għal mitinbin. Dik hija l-Knisja li tesprimi il-fidi tagħha fil-ħnina talla li dejjem lest li naħfru. Għax ħafna drabi wieħed jista' jaħseb il huwa s-saċerdot li jaħfer. Assolutament le. Imma huwa strument providenzjali, sagramentali fidejn il-mulej biex iwaslilna il-maħfra konkreta. Ħafna anke mill-insara jgħidu hemm bżonn imur għand is-saċerdot, dak mhix bniedem bħali, veru. Imma ħalla jinqeda anke bid-djufijiet tal-bniedem biex iwassal il-messaġġ tal-ħnina tal-mħabba ta' Alla. U din naħseb ilna rridu nkabru fina din it-tama, din il-fidi li Alla jaħfrilna għax twajjeb, għax missier. Għax kieku jaffilli dak li ngħidu li hemm biss, l-ewwel nett diffiċli niftakar kollox. Kieku xmertu għandu għax ngħidu waħfilli. Alla meta jara d-dispjaċir tagħna, jara li żbaljajna, hemmhekk jitina intuizzjoni tal-maħfra tiegħu. Imma mbagħad biex inkunu konkreti u naraw dan is-sinjal ta' mħabba, għandna bżonn tal-Knisja permezz taqrar. Hawnhekk f'dan is-santwarju grazzi għall mulej, kuljum filgħodu wara l-ofsinhar ikun hawn saċerdot jaqrar. U tajjeb illi anki jaqrar ma mmurux l-aħħar minuta waqt il-qassis diġà ħiereġ għall-qudiesa. Imma l-ewwel nesprimu aħna niltaqgħu jew ninaqdu mal-Knisja li temmen fil-ħnina tagħna u mbagħad Alla permezz tas-sagrament tar-rar jaħfilli konkretament id-dnubiet tagħna. Ara x'Alla għandna magħna kif tlabna fis-salm responsorjali. It-tiba tal-mulej irrid dejjem nagħni. U meta jaħfilli ma nfaħrux li jaħfilli. Aħna bejnietna meta xi ħadd jaħfrilna. Ma nkunux grati lejn dak li ħafirna. Sewdek nuqqasijiet żgħar u sanke kbar. Dejjem inkunu grati u nħossu ċertu ferħ li dik il-persuna jew dawk il-persuni ħafruli. Allura kemm aktar għandi ir-rod ħajr lil Alla li midna bħali Alla lest dejjem jaħfirli. Speċjalment jekk jien attent għall-kelma tiegħu. Ejjew insaħħu l-fidi tagħna biex il-mulej jgħidilna dnubietek maħfura permezz tal-Knisja tasal għandek il-grazzja tiegħi.
Ħuti, fil-fond ta' qalbna, kull wieħed u waħda minna iħoss il-bżonn ta' Alla tal-maħfra tiegħu. Nitolbu lill-Missier li ħabbibna miegħu permezz ta' Ibnu l-Aziz u ngħidu: O Alla, ħen għalina u smana, o Alla, ħen għalina u smana. Sabiex il-Ministri tal-Knisja u l-insara kollha iżommu l-ħajja fis-soċjetà li tirfet is-sens ta' dnub, ir-responsabbiltà illi kull wieħed waħda minna għandu quddiem Alla nitolbu. Sabiex il-popli mifrudin bejnietom, speċjalment fejn hemm il-ġried, gwerer, prepotenzi, egoizmi, violenza, biex mill-ġdid irrida li jiddialogaw u jaħfru lil xulxin ħalli ikun hawn paċi vera u dejjema fi żmienna nitolbu. Sabiex l-istituzzjonijiet li jassistu l-anzjani u l-morda ikunu ċentri ta' qadi u mħabba lejn il-bnedmin li qed jibgħatu nitolbu. Sabiex din l-Ewkaristija dal-għodu, aħna li din hawnhekk preżenti fil-santwarju u dawk li din iseguna, inkunu nistgħu niċċelebraw fili il-ħbiberija mill-ġdid ma' Alla tagħna li batilna lill-Knisja bħala sinjal sagramentali tal-maħfra tiegħu nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha speċjalment dawk li jiġu hawnhekk fis-santwarju li ħafna drabi jiġu wara ħafna żmien u jinżlu għal tejjhom jarfu l-nuqqasijiet tagħhom. Nitolbu biex aħna s-saċerdoti nkunu ministri tal-ħnina tal-imħabba fidejn Alla lejn dawn ħutna nitolbu. Naqdu koll l-intenzjonijiet kollha tagħna fidejn Obna l-Madonna ta' Pinu biex ħarista tkun dejjem fuqna u tigwidana ħalli nesperjenzaw kull jum kemm Alla verament iħobbna għax jaħfrilna nitolbu. Permettu li bħas-soltu talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, il Dio nostro è un Padre che ama e perdona. Ogni volta che trova un cuore sincero e penitente che chiede il perdono della misericordia. Fa, o Signore, che tutti noi possiamo camminare nella luce del tuo amore, perché nel sacramento della confessione possiamo sperimentare la tua immensa misericordia. Preghiamo, nitolbu. Walla ħennalina usman. Bil-qalb, silenzju, irres ukoll it-tal personali tagħna. U Alla tattiba uħnina, irrodulek ħajr għaliex bibnek Ġesu inta ħfrinna u terġa' tħabbibna miegħek. Għatina nitolbuk li minn din l-esperjenza ta' ħnina joktor fina l-impenn li nħobbu l-bnedmin kollha mifjuda mid-dem ta' Kristu u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li nofrulek. Frotta l-artu xogħol il-bniedem li minni siralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dal-imbit li nofrulek. Frotta d-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsiralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħutti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
Il-qamulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqilhom minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna l-fuq. Niżukkar li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiera ta' sew mulej mis-sera dis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u ġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħaj bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmen tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jerġa' jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħaj, tal-disċipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mettijek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodurek ħaj għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna fl-isewwieħed li jinna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi Kristja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar Franzi Karwana li joġbok is-sejħila għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dawk ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ġesu għallimna jfakkarna li Alla jaħfrinna, speċjalment jekk aħna naħfru lil ħodna. Fidi u b'tama ejjew nesperjenzaw din il-ħnina u l-miżerikordja ta' Alla, u għalhekk nitolbu flimkien. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-ġrib iżdaħlizna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Nisimgħu din it-talba. Mulej Ġesu Kristu,
li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islem, natikom islem tiegħi. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li int trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u id-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tnaħħi d-nubet. Danu Ġesu, danu li bil-met tiegħu jaħfer id-nubet tad-dinja. Ħejjin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Roddu ħajl il-mulej talba sabiħa li għallimna dun George Preka. Grazzi, Signor Alla, gloria al Missier li ben l-Spiritu Santu. Nitolbu, u Alla l-tista kollox, fiċċo konta nitolbuk biex palma int ġeddidna bis-sagrament tal-Ewkaristija,
Ek ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġob lilek bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, ninaqdu flimkien aħna u dawk li qegħdin isegwuna barra minn Studna mod partikolari biex flimkien nitolbu l-Madonna ta' Pinu. Sa nitolbuha li tħarisna minn kull dnub, li aħna nkunu għaddejja bħala semmija tal-kelma tal-Alla, bħalma hija kienet hawn jien. U b'din it-talba li naqdu wkoll ma' dawk li huma ħafna jitolbuna biex irresqu t-talb tagħna bl-interċessjoni tal-Madonna għalihom, speċjalment dawk li llum se jkunu operati, dawk li llum jew il-biegħ fil-għaxija kellhom xi luttu. Ħafna jitolbuna biex nitolbu lihom. Ninaqdu flimkien taħt il-mant tal-Madonna ta' Pinu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek domna dejjem fuqna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu il-paċi u l-ferħ ta' Kristu. Il-ġurnata tajba li kulħadd.